Poġġi dawn l-opposti f'sentenza waħda. Tista' twaqqaf dan il-filmat wara kull eżempju ta' opposti biex tgħid sentenza inti qabel ma tisma' tiegħi. Twil, qasir. Goofy twil, imma Mickey qasir. Kbir, żgħir. Sylvester kbir, imma Tweety żgħir. Oħxon irqiq. Kemm hu oħxon dak, imma dan irqiq. Mimlija, vojta. Dik it-tazza mimlija, imma din vojta. Tifel, tifla. Dak it-tifel gustus bħal din it-tifla. Fuq, isfel. Mario tela fuq għolja, imma Simon iżżerżaq l-isfel fuq iż-żurżieqa. Ftit, ħafna. Jien għandi ftit ħelu imma oħti għandha ħafna. Sħun, kiesaħ. Ommi xorbot kafè sħun, imma jien ħaniekol ġelat kiesaħ. Sabiħ, ikraħ. Il-prinċep kien sabiħ, imma s-saħħara bidlitu f'mostru ikraħ. Ġewwa, barra. Fix-xitwa jkollna noqogħdu ħafna ġewwa, imma fir-rebbieqa ngawdu iktar barra. Mara, raġel. F'din l-istorja Snow White hija mara, imma l-prinċep huwa raġel. Abjad, iswed. F'dawn l-istampi qed nara ħalib abjad u qattus iswed. Magħluq, miftuħ. Il-bieb l-oranġjo huwa magħluq, imma l-bieb l-abjad huwa miftuħ. Kmieni, tard. Jien inqum kmieni għax ma norqodx tard. Iva, le. Missieri qalli iva, imma ommi qaltli le. Tqila, ħafifa. Il-kaxxa ta' Peter tqila, imma l-kaxxa ta' Mark ħafifa. Qarsa, ħelwa. Il-lummija għandha togħma qarsa, imma l-ħelu għandu togħma ħelwa. Sħana, bart. Fis-sajf inħossu sħana, imma fix-xitwa nħossu l-bart. Maħmuġ, nadif. George nadif, imma Jeremy waqaf it-tajn u issa maħmuġ.